Il-livell tal-alkohol meta sar it-test tal-breathalyzer fuq il-Marokkin kien 5 darbit aktar minn dak stabilit mill-liġi. Ex tqar l-ispettur Kitxerri meta qudiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek trassaq Ħasan Sutra il-Marokkin ta' 53 sena, residenti Malta-Forn, illi ġie akkużat li nhar il-ħadd li għadda kmieni filgħodu weġġa' gravi 5 persuni f'inċident ta' traffiku quddiem il-maxtura fi triq ta' Marsa-Forn. Sutra ġie mixri li weġġa' gravi lil Kurt Galja, lil Ertin Vella, lil Dana Lawtir, lil Robert Abela u lil David Kuxkieri. Waħda mill-persuni li weġġet gravi hija s-sieħba tal-imputat li fil-ħin tal-inċident kienet fil-karozza miegħu. Il-Marokkin ġie mixli wkoll li wettaq sara fuq vettura li mhux irreġistrata fuq ismu li saq l-istess vettura b'veloċità eċċessiva u li anke saq taħt l-influwenza tal-alkoħol. Permezz tal-avukata tiegħu, Dilajla Vella, Sutra wieġeb mhux ħati għal akkużi. Fl-awla mimlija bil-ġenituri u raba tal-persuni li weġġew f'dan l-inċident, l-ispettur Kitxerri spjega kif nhar il-ħadd li għadda għal ħabsa 3 ta' filgħodu daħlet telefonata fl-assa tar-Rabat li quddiem il-maxxura kien għadu kemm seħħ inċident u kien hemm xi persuni feruti. Il-pulizija marru mill-ewwel fil-post fejn dak il-ħin fil-maxxura kien qed jimtemm parti organizzat mill-JUG għal dan iż-żmien tal-miliet. L-ispettur Xerri konferma wieħed mill-vittmi jinsab f'qagħda kritika u jista' jitlef ħajtu. Spjega li fl-aħħar sigħat saru numru ta' interventi mediċi fuq dan iż-żagħżugħ. Il-Maġistrat ordnat li l-imputat għandu jibqa' arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.